Madwar 17,000 kumpanija u self-employed gawdew mill-iskema tal-COVID Weight Supplement. Ħabbret dan il-Ministru Mirjam Dalli waqt il-programm taf x'qed jgħidu. Hekk kif spjegat li nqabżet iċ-ċifra ta' 600 miljun euro foti ta' COVID Weight Supplement. Hija spjegat ukoll li għall-iskema tal-lif tal-kwarantina kien hemm 15,000 applikazzjoni. Ħriġna mal-1,000,000 euro f'teleworking biex il-kumpaniji jkunu jistgħu jkollhom faċilitajiet ta' teleworking. Ħriġna ma' 8.3 miljuni euro fejn jidħol lif tal-kwarantina. Il-Ministru Dalli fl-istess programm semmiet ċifri relatati ma' jnuniet oħra li offrit il-Malta Enterprise tul il-pandemija. Fil-fatt spjegat kif kien hemm 3,761 benefiċjarju li gawdew mill-ewwel round ta' għajnuna brabta mal-kirjiet fi żmien il-pandemija, dan b'investiment ta' madwar 11 miljun euro. Madankollu għat-tieni round ta' għajnuna kien hemm biss 1,377 negozju li gawdew minn din l-għajnuna b'investiment ta' madwar 2 miljun euro. Fl-ewwel round ta' għajnuna f'dawk li għandhom x'jaqsmu kontijiet tad-dawl kien hemm kważi 5,000 benefiċjarju b'investiment ta' 5 miljun euro. Intant il-Ministru Mirjam Dalli tenniet li wara Diċembru il-Gvern se jkun qed jara li jibqa' jassisti b'għajnuna speċifika. Wara Diċembru li ġej ħanaraw li nkunu qegħdin nagħtu lill-kumpaniji dik l-għajnuna li jkollhom bżonn biex jiddiversifikaw u biex jikbru. Għaliex u din kienet ukoll ix-xewqa tal-kumpaniji infushom u anke ta' dawk li jirrappreżentawhom. Ma xtaqniex li nibqgħu f'sitwazzjoni fejn il-kumpaniji jibqgħu jiddependu fuq il-weight supplement għal ħafna żmien. Il-programm iddiskuta wkoll il-qasam tal-iżvilupp sostenibbli fejn l-Inġinier Abigail Kutajjar semmit iż-żieda fl-użu rinovabbli. Mill-2013 biex nieħu figura baseline figure konna nlaħqu il-15 megawatt. Illum il-ġurnata għandna 200 megawatts f'enerġija rinnovabbli. Dan ma jfissirx li ma rridux inħallsu l-qudiem, ġifieri it-targets li kellna ta' 2020 ilħaqnihom u aċċedejnihom. Imma ovvjament dejjem irridu nkunu aktar ambizzjużi.